Fl-ewwel miljun ta' Gvern ġdid, il-Ministru tat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg ħabbar proġett ieħor infrastrutturali fit-toroq tagħna. L-aħħar proġett jinkludi żewġ mini taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija. Bl-isfond tal-ġnien ġojjella residenti ta' Santa Luċija, il-Ministru Borg stqar li dan se jkun proġett li se jtaffi l-konġestjoni tat-traffiku li jinħoloq fin-nofsinhar ta' Malta, speċjalment tan-nies ta' Raħal Ġdid u Santa Luċija. Il-Ministru Borg saħaq li b'investiment ta' 20 miljun euro dan il-proġett se jkun qed jinqad via Santa Luċija u għal Domoro ma tal-Barrani fi żmien meta anki se jibda il-proġett tal-junction fil-Marsa. Dalwaqt jibda l-proġett tal-Marsa Junction u da qed jantiċipa minn issa sfidi li ser jinħolqu ġodda jekk inħallu l-affarijiet kif huma fuq ir-roundabout ta' Santa Luċija. U allura qed nagħmlu investiment 20 miljun li għalihom ser applikaw għal fondi Ewropej u mal-permessi mal-awtorità tal-ippjanar sabiex nagħmlu tunnels. Ovvjament ħadd tkompli tgħin sabiex niġġieldu fl-imkien din l-isfida tal-konġestjoni tat-traffiku waqt li ovvjament inkomplu nħarsu quddiem għal miżuri aktar long term biex kemm jista' jkun nixxiftjaw l-użu tal-karozza privata lejn trasport pubbliku u sistemi oħrajn li għad fadlilna bħala pajjiż x'niddiskutu u x'nimplementaw. Il-proġett tal-mini taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija mhux biss mistenni jnaqqas il-konġestjoni tat-traffiku, iżda anki jindirizza l-problema tat-tniġġis fl-arja li ġej mill-eluf ta' karozzi li għaddu mill-inħawi kull sija tal-ġurnata. Ovvjament meta inti mhux qed titla' it-tlajja illum wieħed jitla' biswit il-ċimiterju tal-Addolorata, allura inti qed tnaqqas ukoll l-emissjonijiet, il-pollutions illi ovvjament in-nies ta' dawn l-inħawi ilhom jesperjenzaw għal 20 ta' snin. Fid-dawl li jeżisti tħassib minħabba traffiku li jġib il-bidu tal-iskejjel nhar it-tnejn, il-Ministru Borg semma żieda fl-użu ta' trasport pubbliku u kif din qed tgħin ħalli jnaqsu d-dipendenza fuq l-użu tal-karozza privata. Minkejja id-diffikultajiet u l-isfidi kollha li fadlilna naħdmu fuqhom, rajna li matul l-ewwel 8 xhur ta' din is-sena żidna 12% ta' dawk li jagħmlu użu minnu. Fadal ħafna sfidi qed nitkellmu mal-operatur, qed nitkellmu mal-stakeholders l-oħrajn sabiex inkomplu ntejbuh għaliex dan ovvjament mhux biss huwa importanti għal dawk li ma jsuqux, però jekk jista' jkun anke aktar nies jiżdiedu jagħmlu użu minnu. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbar il-proġett tal-mini f'Santa Luċija, tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà li tar intikont tax-xogħol estensiv li sar fl-oqsma responsabbli minnhom. Fost l-oħrajn spjega li d-Dipartiment tal-Artijiet qed jaġġorna l-pjanti tiegħu biex dawn ikunu aktar preċiżi u jgħinu biex isiru riċerki aħjar. Saħaq li dan kollu qed isir f'konsultazzjoni sħiħa mal-Kamra tan-Notara li huma ħolqa importanti f'dan il-qasam.